Jiena diġà għatta li Bostingat fil-kabinet, jiena mhix se nappoġġa laqas fil-budget. ċara daqs il-kristall. Jiġifieri dik tkun il-pożizzjoni tiegħek jekk jersaq budget? La għatta, u I stand by what I said. Għal darba darbtejn Franco De Bono insista li l-gvern mhux se jkollu l-appoġġ tiegħu fil-Parlament sakemm ikun għadu hemm Mostingat. Ministru li kien responsabbli mill-falliment tar-riforma tat-trasport pubbliku u mid-deċiżjoni li l-Power Station il-ġdida taħdem bl-aktar żejt li jniġġes. Allura qed nassumi li min tista' tivvota mal-gvern. Ekku. Il-pożizzjoni tiegħi hija din Mirjam. Għalli huwa l-Prim Ministru Lorenz Gonzi li stieden l-inkwit bidejh għaliex baqa' jiddefendi l-frejjeġ li jagħmlu l-ministri inkompetenti illi ħataru huwa stess. U inti jekk qed taħtar ministru inkompetenti mhux qed tisidel l-inkwiet. Mhux qed tisidel l-inkwiet, mela min ħajoqgħodlok hemmhekk. Da jagħmel il-frejjeġ u jien nappoġġjah. Waqt il-programm reżume, id-deputat nazzjonalista mela ċara li biħsibu jressaq il-mozzjoni ta' sfiduċja illi ppubblika ftit tal-jemilu u li titlob għar-reżenja ta' Joe Cassar, il-Ministru tas-Saħħa li kien responsabbli fost l-oħrajn mill-falliment fir-riforma tal-kura primarja u mill-istat ħażin tal-ambulanzi f'pajjiżna. Li għandna servizz tal-ambulanzi illi huwa diżastru. Mbagħad tiġi tgħidli il-Ministru tas-Saħħa li m'għandux għal xi wieġeb, anke għal biss mhux qed insemmi tal-għażla tal-konsulenti, tal-rivelazzjoni tal-Professur Brinkat. U l-mozzjoni ta' sfiduċja inti xorta ħatrassaqat, nifhem. Mozzjoni ta' sfiduċja jiena biħsiebni irressa. Franco De Bono kundanna lil Lorenz Gonzi tal-li f'dawn iċ-ċirkostanzi iddeċida li jagħti l-itwal vaganza lill-Parlament. Qed tgħid għandna x'nagħmlu. Hemm pajjiż kollu jiġi ċassa u inti tħalli l-Parlament bl-itwal holidays ta' ma nafx dawn l-aħħar 20 sena, m'intix qed iżżeblaħ il-Parlament. Kien f'dan il-ħin li d-deputat nazzjonalista iddikjara li l-gvern m'għadux igawdi mill-maġġoranza li kellu fil-Parlament wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Li tilef il-maġġoranza fil-Parlament illum il-Partit Nazzjonalista m'għandux maġġoranza fil-Parlament, mela mhux vera dak li prova jbella l-Prim Ministru li għandu xi dritt sagrosant li għandu rebaħ elezzjoni, għandu carte blanche tajjeb ta' 5 snin. Issa tajthom biżżejjed ċans għal Franco De Bono. Tilhom anke fl-eżekuttiv. Għadhom jien. Tajtkom ħafna ċans, ġifieri jiena ċara li ma qbilx inni xhur. U kull darba noqgħod pass lura biex forsi jibdel ir-rotta. Jiġifieri inti tgħid li min se tibqa' tagħti chances? Bess l-ewwel ma tantx baqa' żmien. Jiġifieri ormai ma tantx baqa' żmien. Ma jistax ikun li jibqa' jiġi għal vot tiegħi fil-Parlament fl-istess waqt illi jkun qed iżeblaħni. Tat irid il-vot tagħna fil-Parlament. Għax qed jirfsek. Qed jipprova jirfsek. Qed jipprova jżebilħek. U jrid il-vot tiegħek fil-Parlament. Għandu, għal irid jiġi għandi jitlobni l-appoġġ fil-Parlament. Mela m'għandix id-dinjità tiegħi.